Ekk nħoss ekk u għafsa. Ngħid ekk li ma jaranix. Tweġġak ħafna. Meta niftħu għajnejna, ġifieri, u inti tittejdlu bonġu. Ġifieri m'hemmx dik id-daħqa lil xulxin, għax hu mhux qed jarani nidħaq, ġifieri bil-fors tittejdlu bonġu. Dik iva tweġġani. Li kont li niddejja u ngħid għaliex hu għax nibda ngħid id-dinja tanti sabiħa, in-natura tanti sabiħa, l-baħar u hekk ngħid m'għandux l-opportunità li jarahom kif narawhom aħna. Għat-tfal kollha. Hija din il-maratona ġbir ta' fondi li se ssir is-Sibt 8 ta' Mejju, maratona li tibda f'nofsinhar u tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl. Meta ħadu l-aħbar oħti u r-raġel toħti li it-tifel mhux se jara kien xokk ikbar naħseb għax tibda tgħid tipo qeleb kull diffikultà u issa ġara li ġara. Qalbek tinafaslek ġili laqas lill-oħti stess ma ngħid għax ngħid min jaf miskina kemm dbati minn xi xtaddi. Din il-maratona se ssir b'risq The Malta Trust Foundation u se tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha. Fl-aħħar ġimgħat, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca li tmexxi l-Malta Trust Foundation kienet intervistata dwar din il-maratona waqt il-programm Newsroom fuq Net Television. Jiena mhux ħanħeġġeġ għaliex jiena konvinta li l-Maltin u l-Awċin ħankunu qegħdin nagħtu rigali l-ommijiet ta' dawn it-tfal imma aktar minn kollox ħankunu qed ngħinu l dawn it-tfal u b'mod dirett u indirett lis-soċjetà Maltija. Il-pubbliku se jkun jista' jagħti d-donazzjonijiet tiegħu ta' €25 u €50 waqt din il-maratona billi ċempel kif ukoll b'donazzjonijiet permezz ta' BOV Mobile.